F'ġnien l-istazzjon f'Birkirkara fit-8 distret il-Partit Laburista tella attività politika indirizzata forma ta' diskussjoni bejn Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Abela, id-Deputat Prim Ministru Ian Borch u d-Deputat mexxej tal-Partit Laburista Alex Aġu Saliba. Id-diskussjoni fukat fuq numru ta' proposti elettorali fosthom miżuri għal pensjonanti, il-familji, il-ħaddiema u s-saħħa mentali. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borch refera għal proposti mirati lejn l-anzjani fosthom il-possibilità li l-pensjonanti jgħaddu kontribuzzjonijiet żejda tal-bolol lill-konjugi tagħhom. Semma wkoll il-weda li jekk il-Partit Laburista jingħata mandat ġdid, il-pensjonijiet jiżdiedu b'minimu ta' 50 euro fil-ġimgħa sal-aħħar leġislatura li jmiss. Refera wkoll għal miżuri relatati mal-familja fosthom iż-żieda ta' 8 ġimgħat fil-lif tal-maternità biex dan jitlaq għal 26 ġimgħa u żieda fil-lif għat-tieni ġenitur għal xahar. Semmew ukoll 6 xhur parental leave imħallas mill-gvern bil-ġenituri jkunu jistgħu jaqsmuhom skont il-bżonnijiet tagħhom. Dwar is-saħħa mentali saret referenza għal proposta ta' check-ups b'xejn ma' psikologu mażul mill-individwu. Dr. Borch kellem ukoll dwar is-super bonus propost ta' 1000 euro u qal li l-ħaddiema part-time se jirċevuh fuq bażi prorata. Ikkritika li l-Partit Nazzjonalista x'qal li jikkopja l-proposti Laburisti u qal li l-Partit Laburista għandu l-kredibilità u l-kompetenza li jibqa' jmexxi l-pajjiż. Innota wkoll li l-Partit Laburista qed jirrappreżenta 72 kandidata l-elezzjoni ġenerali li kważi 40% tagħhom huma nisa.